Waqt perjodu ta' diffikultà kbira d-dinja kollha, Jason Farrugia ħa f'idejh l-akbar sfida li qatt taffaċċja tul dawn l-aħħar 10 snin li ilu induratur tal-istatwi. Matul dawn l-aħħar xhur kellu taħtidu l-istatwa ta' San George biex tiġi indurata bid-deheb u tkun lesta biex tpaxxi lajn matul is-sena liturġika tal-Qaddis fit-23 ta' April. L-induratur stqar li għal dawn l-aħħar 7 xhur, flimkien mal-artist tal-istatwa Adonai Camilleri Kawki, għattaw ħafna ħin jipperfezzjonaw din l-istatwa twila aktar minn 4 metri, bilan li kull kantuniera taxxaq lil dak li jkun. Kemm l-artist innifsu, ju jien għamil banda l-oħra, għandna natura taħna laqxej fitti fix-xogħol, allura meta tkun hekk xogħol ta' sija jirrikjedi sija u nofs, u meta tasal għal finishing speċjalment l-aħħar naqriet, importanti li tqatta kemm tista' ħin fuq, għax dawk jagħmlu differenza tifhem. Dik in-nofsi ekstra li ttieħ ix-xogħol jagħmel differenza fih. Tkellimna wkoll mal-istatwarju Adonai Camilleri Kawki, il-moħħ wara l-istatwa ma jistuża. Kien challenge kbir, kultant ngħid li ma kontx naf għal xi ġdieħel imma l-imħabba għandi għal San George talta li jabruħi u ġismi. Maħduma fir-reżina, ħdimta fir-reżina għaliex mill-bidu sal-aħħar hija mudell fit-tafal u sar għal darba biss, ġifieri l-forum tiegħu tkissru letteralment, ġifieri dinja statwa unika. L-artist għalinna dwar il-ħsieb wara din ir-rappreżentazzjoni tal-Qaddis li miet fl-idda għat-twemmin Kristjan. Id-dragun narawh li jgħed diġà bil-lanza ġon u allura m'għandux dik il-qawwa ta' dragun li qed jiġieled, ġifieri diġà jgħed batut u jgħed beżan bidu il fuq qed jistenna l-aħħar daqqa minn San George. Fl-istess ħin għandek l-azzjoni ta' żiemel li jgħed in action għandek anatomija ta' żiemel, m'għandekx anatomija ta' figura li aħna imdorrijin nafu nagħmlu. Tifhimni allura tistudja żiemel kif ikun ir-razza li jkun fih u l-qawwa li dak il-ħin ikun qed imnaffar biex jaqbeż id-dragun bis San George ikun jista' jtieħ l-aħħar daqqa. Mbagħad finalment għandek il-San George fih innifsu il-Qaddis li jirrappreżenta l-qawwa ta' Kristu, jiġifieri tagħmel id-divinità tiegħu, il-lewwa tiegħu fl-istess ħin il-qawwa. L-istatwa ntweri tal-ewwel darba lura fl-2018 u għaddiet minn proċess ta' irfinar u nduratura biex tfakkar it-33 sena mit-twaqqif tal-għaqda soċjo-mużikali Aniċi.